Maratona ta' 24 siegħa futbol tan-nisa. L-ewwel waħda tax-xorta tagħha f'pajjiżna li ttellet mill-Kirkop United Girls Academy b'risq il-Fondazzjoni Inspire. Attività li saret bis-sem ta' madwar 130 tifla tal-Akkademja, xi ommijiet tagħhom u klabb żoħra tal-futbol femminili b'total li jaqbes il-180. L-idea li jinġabru l-fondi għal-Fondazzjoni Inspire ilha ġejja snin u laħqet il-qofol tagħha issa. Hekk kif l-Akkademja tal-Futbol tal-Bniet ta' Kirkop permezz ta' għajnuna mill-Inspire fetħet il-bibien tagħha anke għall-bniet b'diżabilità. Dawn din jattendu fil-sezzjonijiet tagħna, fil-kategoriji tagħna, bi programm inklusiv ħafna fejn qegħdin ikunu mat-tfal mal-komplement ta' tfal tagħna bl-għajnuna ta' coaches speċjalizzati li qegħdin jgħinuhom fil-waqt it-taħriġ. L-organizzatur Daniel Manjon spjega kif il-bniet fl-Akkademja ħadmu b'mod proattiv. Deċidew li jikkampjaw hawnhekk u tajnihom il-faċilitajiet kollha biex jikkampjaw. Baqgħu hawnhekk wara l-camping, wara li labu l-futbol matul il-lejl u baqgħu jaħslu l-karozzi hawnhekk b'din il-kawża tassew ġusta. Staqsejna lil Nicole u Brooke, żewġ tfajliet attivi fl-Akkademja tal-Futbol ta' Kirkop, x'jaħsbu mill-maratona li organizzaw. Għalina li niġu nitrenjaw, nidaqdu iktar teamwork, nitalmu iktar, nitrenjaw iktar futbol u tejna nżidu l-esperjenza. Suċċess għax ngħinu tal-Inspire u fl-istess ħin neħdu pjaċir.